Ġnien Merino f'Ħallija kien magħluq għal pubbliku u seta' jingħata għall-iżvilupp. Minflok jinbena, il-Gvern iddeċida li jirranġah fi spazju miftuħ għan-nies, ix-xogħol qiegħed isir minn Project Green. Ix-xogħlijiet għaddejjin bħalissa jinkludu xogħlijiet ta' twaqqih ta' strutturi perikolużi, anka restawr ta' materjal ta' wirt storiku, ta' ċertu valur ta' wirt storiku. Għanna anke ħawla ta' siġar ġodda u anka ħanerġaw nagħtu aċċessibilità għal nies ta' ċertu diżabilità. Il-Project Manager Trisjan Nikolic spjega li dan ser isir permezz ta' passaġġ b'materjal aktar rilassanti għal min jimxi fuqu, waqt li l-modijiet fil-ġnien ser ikunu magħmula minn ħamrija kumpatta. Beda x-xogħol fuq il-pedamenti tal-ħajt tal-perimetru li se jieħu post ħajt qadim illi kien jaħbi din il-ġawra f'Ħallija. Il-pubbliku ser ikun jista' jgawdi sbuħija tal-ġnien anke minn barra. Is-siġar magħżula biex jitħawlu f'dan il-ġnien jirriflettu r-rabta ta' Ħallija maċ-Ċitru. Ix-xogħol jinkludu wkoll ir-restawr ta' karatteristiċi eżistenti fil-ġnien bi stil li jinsabu fid-djar fil-qalba tal-irħula u f'żoni ta' konservazzjoni urbana. Il-Ministru għall-Ambjent, Mirjam Dalli, żaret ix-xogħlijiet mat-tim ta' Project Green mas-Sindku ta' Ħallija Anthony Dalli u membri oħra tal-Kunsill. Dr. Dalli qalet li dan il-proġett huwa torrija oħra ta' gvern li jwettaq dak imwiet, jagħti priorità lit-tfal u l-familji u jaħdem biex aktar nies joħorġu u jgawdu l-ispazji miftuħa. Żiedet li l-proġett li ħa l-ispirazzjoni tiegħu mill-qalba tal-irħula Maltin jirrestawra u jagħti ħajja ġdida lil dan il-ġnien bħala spazju komunitarju li jibbilanċja it-tradizzjonijiet, elementi arkitettoniċi tipiċi Maltin u l-aċċessibilità. Din l-art f'Ħallija hija waħda minn numru ta' artijiet li iddeċidejna bħala gvern flok jinbnew isiru ġonna u parks fil-lokalitajiet tagħna. Il-ħidma tagħna ser tkompli b'dan il-mod biex naraw li nwasslu iktar proġetti li n-nies ikunu jistgħu jilħqu f'temp ta' 10 minuti il-bogħod mid-dar tagħhom. Qalet li ġnien Merino f'Ħallija jista' jintlaħaq minn madwar 1260 resident f'10 minuti mixi.